Ryan Merċieqa tefa' n-nomina tiegħu biex jikkontesta l-elezzjoni każwali għas-siġġu parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li kien okkupat minn Fredrika Zoppardi li miet ix-xahar li għadda. Nhar il-Ħadd li għadda l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija fejn qal li ma jridx li Merċieqa jikkontesta u jirrappreżentah fil-Parlament u saħansitra bdew proċeduri biex Merċieqa jitkeċċa mill-partit fuq akkużi li kkopja partit minn teżijiet oħra u daħħalhom fit-teżi tiegħu. Fi stqarrija li ħareġ mal-għeluq tan-nominazzjonijiet għand il-Kummissjoni Elettorali, Ryan Merċieqa sfida lil Partit Nazzjonalista u qal li huwa sottometta l-kandidatura tiegħu fuq it-13 il-distrett. Diskors dirett lejn il-Partit Nazzjonalista Merċieqa qal li l-politika ssir billi niddiskutu ideat ta' kif nelevaw is-soċjetà u mhux noħolqu konġuri biex neskludu n-nies. Ryan Merċieqa nserta wkoll l-aktar wieħed li għandu voti mill-kandidati kollha li baqgħu ma ġewx eletti fuq id-distrett Tawċi u bekk għandu ċans li jsir hu membru parlamentari. Biex jobdi l-ġudizzju tal-establishment nazzjonalista l-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jissogra jnaqqas ir-rappreżentanza tad-deputati Awċin mill-grupp parlamentari tiegħu. Fil-fatt l-ex Chief of Staff Tostin Gatt Manuel Delija kellu opinjoni differenti minkejja l-eliġibilità tiegħu biex jikkontesta, Delija kiteb kontra l-kandidatura ta' Merċieqa. Wara din il-kitba l-partit immexxi minn Bernard Grech ħareġ kontra Ryan Merċieqa. Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela rrimarka l-aġir tal-Partit Nazzjonalista fejn hemm liġi li tot tal-allat u oħra għall-annimali. In-nuqqas tiegħu nerġa' ma niddefendih x'kien li żamm li ġabar flus mingħand in-nies u flok għaddihom lil min kien obbligat li għaddihom, żammhom għandu. Lil ħadd ieħor li jagħmel l-istess ħaġa, li ġabar il-flus mingħand in-nies u flok għaddihom lill-gvern bħala taxxa, żammhom għandu, għamluh kap. Tul din il-leġislatura r-rappreżentanza tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex rad bidliet kbar kif tul is-snin irriżenjaw Martes Portelli u David Stellini biex it-tnejn jibdew jokkupaw karigi oħra. Għas-siġġu ta' Fredrika Zoppardi ikkontestaw ukoll 4 kandidati oħra.